Meta jinqalgħu diffikultajiet fi żwieġ, dawn jiġu riferuti lill-qrati tal-ġustizzja. Meta jinqalgħu diffikultajiet familja, sew jekk miż-żewġa u anke jekk le, sew jekk eterosessuali jew omosessuali, dawn id-diffikultajiet jiġu riferuti lill-qrati tal-ġustizzja. Bl-għajnuna ta' medjatur, koppja tista' tasal għal qbil mingħajr il-ħtieġa li tirrikorri għal proċeduri formali fil-qorti. L-użu ta' medjatur tfisser proċedura irħas u aktar effettiva. Il-proċess ta' medjazzjoni huwa mandatorju f'kull każ, is-servizz huwa kollu kemm hu bla ħlas. Filwaqt li fl-2004 kien hemm 1493 każ ta' medjazzjoni, dawn iżdiedu għal 1502 fl-2009 u 1809 is-sena li għaddiet. Jiġifieri fuq medda ta' 9 snin l-ammont ta' ittri li ntbagħtu biex tinfetaħ medjazzjoni żdied bi 316. Koppji li laħqu ftehim konsenswali wara l-medjazzjoni żdiedu minn 441 fl-2004 għal 815 is-sena li għaddiet. Żieda ta' 374 jiġifieri kważi d-doppju. Dawn huma kollha koppji li evitaw li jiftħu kawża l-qorti. Il-koppji li rrikonċiljaw li ma komplewx il-proċess ta' separazzjoni żdiedu minn 37 fl-2004 għal 75 fl-2013. Sabiex koppji li jkunu għaddejjin minn mument diffiċli jkunu jafu x'għandhom jagħmlu u fejn jirrikorru, il-Ministeru għall-Ġustizzja nida ktejjeb b'informazzjoni relatata. Ktejjeb li jinsab ukoll online fis-sit elettroniku tal-Ministeru għall-Ġustizzja.